Nistaqsik mistoqsija, int min int? Int min int? U t-tweġiba li nagħti hija int skont dak li temmen, int. X'temmen? Mhux qed ngħid int xtejt li temmen, int x'temmen. Skont ma temmen tagħmel. Skont ma temmen x'tagħmel. U allura jekk inti qiegħed qed tibni ħajtek fuq gidba, allura il-ħajtijek se tkun żgangata, se tkun mawġa. Jekk inti qed tfittex u tħobb il-verità u taħżinha f'qalbek, allura l-effett ta' dik il-verità li inti ħaddant il-ħajtijek ħatkun totalment mod ieħor. Il-gwaj f'din id-dinja tagħna ilu li beda mill-ewwel mistoqsija satanika illi x-xitan fesfes fid-dnejn l-ewwel ġenituri tagħna meta qalilhom tassew alla qal. U minn hemmhekk ħareġ id-dnub u allura bil-konsegwenzi koroħ illi għadna qegħdin nbagħtuhom sal-lum il-ġurnata. Tassew qal Alla. Meta dak li għajt Alla li huwa l-verità nnifsu. Għax kull verità hija mingħand Alla u hija ta' Alla. Meta nissograw nikkontradixxuha jew inwarbuha jew ma nagħtux kasha. Ġesu wasal biex qal illi jekk intom tkomplu fil-kelma tiegħi tkunu ta' bil-ħaq disċipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità tagħmilkom ħelsin. Nindunaw mela illi ma nistgħux nilagħbu bil-verità. Il-verità nista' nxebbħuha ma' dak il-ħuġġiġa nar illi tersaq leha, iddawlek, issaħnek, però jekk tbabasa ħatħarek. Ma tistax tinnega il-verità. Il-verità hija waħda. Il-verità hija waħda u aħna bħala disċipli ta' dak li ddeskrivlu nnifsu bħala il-verità, jienu il-verità, m'għandniex noqogħdu lura milli bl-imħabba inxandu din l-istess verità li aħna lqajna, il-verità miġbura fl-Evanġelju u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Evanġelju. Dak li Alla ikkomunika mal-bniedem matul il-snin, matul is-sekli, li llum huwa miġbur konvenjentament ħafna għalina f'dan li ktib qaddis din hija l-verità. U allura dak kollu illi jħodha kontra l-Iskrittura imqazza, aħna rridu niddeskrivuh mingħajr ma noqogħdu nkunu diplomatiċi żejjed niddeskrivuh kif inhu bħala dottrina falsa. Dottrina falsa. Dottrina falsa hija popolari, minn dejjem kienet popolari, għaliex ix-xitan huwa pieżel fil-ħidma tiegħu u allura aħna aktar u aktar jridu noqogħdu attenti jekk aħna nistqarru lil nfusna bħala disċipli, bħala studenti tal-Mgħallem Ġesu ta' Nazaret li aħna nsejħulu Mgħallem jew Għalliem u Mulej tagħna. Rridu nonorawh billi nżommu sħiħ u nipprattikaw il-verità illi għaddilna u. Suqal jienu għad-dawl tad-dinja, mi jimxu warajja minn xiex bidla. Allura, iva nħobbu d-dawl tal-verità tiegħu, jekk ta' bilħaq tħobb id-dawl, tobgħod id-dlaw. Tobgħod hija xi ħaġa inevitabbli. Ma tistax tħobb it-tajjeb mingħajr ma tobgħod il-ħażin. U allura llum li se nagħmlu huwa se nippruvaw nifhmu x'inhi din id-dottrina falsa li l-Bibja regolarment twessina dwaru. Regolarment tiftinna għajnejna illi dak kollu li ma jaqbilx mal-kelma rivelata tal-Alla, u allura li hija issa miġbura lina fil-Bibja mqazza, dik dak l-ideat, dak il-proposti, dak it-teoriji għandna warbuhom, anzi għandna nwissu lil ħadd ieħor biex ma jagħtux kasom. Kull ma jżid, kull ħaġa li tiżdied mal-Iskrittura mqazza għandna nwarbuha. L-Iskrittura, infatti, fil-ktib ta' Rivelazzjoni jgħidlek li min iżid jew inaqqas mal-kliem tal-profezija Alla jżidlu miegħu il-kastig li huma miktubin f'dak-ktib. Alla jikkastiga il dawk li babsu ma' kelmtu billi jżidu l-ideat, l-ispekulazzjonijiet, il-fantasiji tagħhom. Nsemmu waħda popolari fil-kultura tagħna l-idea tal-purgatorju. Illi l-bniedem wara li jmut hemm dal-post fejn jissaffa għal perjodu qasir jew twil jissaffa.
Tajjeb, għadu relevanti għalina l-lum illi niftħu għajnejn dak li jkun u ngħidu l-isma' dan huwa post fittizju. In-nies ivvintawh. Qabel ma bdiet il-Knisja, tajjeb fil-paganizmu kien hemm din l-idea li r-ruħ tgħaddi minn tisfija, minn purifikazzjoni. Daħlet fil-Knisja. Tajjeb, għax hija popolari ma jfissirx li aħna għandna nagħlqu għajnejna għalija. Jekk huwa wkoll Ġesu għallimna kif u mingħand min nfittxu il-maħfra tad-dnubiet? Tafu risposta. Ġesu għallimna l-missierna. Missierna li inti fismawiet, aħfrinna djuna pa maħna naħfru l-midjunin tagħna. Ġesu qed jgħidilna morru għand il-missier għax huwa kontrih li intom tnibtu u min għandu bħala missier ħanin intom għandkom tfittxu l-maħfra tagħkom dik nemmnu aħna. Però meta naraw mbagħad nies li qegħdin imorru għand assis jew fil-konfessjonarju illi qegħdin ifittxu il-maħfra mingħand din hija invenzjoni. Kulħadd jaf li hija invenzjoni medjevali din tal-konfessjonarju u dak it-tip ta' qrar. Ma nix ikunu timidi illi nibżaw, nitkellmu, ngħidu x'inhi l-verità. Issa aħna nagħmilha ċara. Jiena m'għandi xejn kontra nies il ma jaqblux miegħi fil-fidi tiegħi. M'għandi xejn, anzi nħobbhom, ngħix f'pajjiż prattikament kattoliku, naħdem ma' nies kattoliċi, inħobbhom, ma' l-proxmi tiegħi bħal Mawmettani, bħal nies ta' kultur differenti. Inħobbhom tant però illi meta tiġi l-okkażjoni iva rrid nwissihom illi jaqblinna bil-qabda illi aħna nibnu d-dar tagħna fuq il-blata solida il għaliex meta jiġi l-arar u rrifnu l-maltempati tal-ġudizzju talla dik id-dar ħatibqa' wieqfa biss jekk hija mibnija fuq il-blata. U Ġesu għalilna x'inhi eżattament il-blata. Min jisma' kliemi u jagħmlu. Huwa bħal dak ir-raġel għaqli li bena daru fuq il-blat. U allura jridu nkunu bil-għaqal biżżejjed u prudenti biżżejjed biex akkost illi insofru l-ostraċiżmu l-nies warbuna, l-nies jajruna, ma importax. Ma importax. Ġesu sofra tant għalina għaliex m'għandi xina nerfa lajb tiegħu fuqna kif tgħidilna l-Iskrittura. Aħna nies illi inħobbu l-verità u nafu li għal-verità rridu ħalsu prezz f'ħajjitna. Rridu ħalsu prezz. Ġifieri nispera li qed nagħmel li nnifsi ċar, m'għandi xejn kontra persuni, imma għandi ħafna kontra l-errur. Għandi ħafna kontra l-iżball. L-iżball ma naħmlux, nobodu u nattakkaħ. Però daqshekk minix qiegħed nopponi lin-nies. Anzi, irridhom illi bħali igawdu il-grazzja tAlla u iva bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu ikunu kuraġġjużi wkoll illi jarfu x'inhi l-verità. Mela kull ma iżid mal-Iskrittura huwa fals, kull ma jnaqqas mill-Iskrittura. Ħafna nies jaqraw l-Iskrittura jgħidu li jemnu l-Iskrittura, però ċertu tagħlim importanti fl-Iskrittura għalihom ma jeżistix. Għamek qed tnaqqas. Ma jfissirx li inti qed tqattal il-paġni u tarmihom, imma meta inti hemm veritajiet kbar fl-Iskrittura li inti laqqas biss tafhom u jekk smajthom ma taċċettawhomx. Tiskantajt ngħidilkom li jiena 20 sena meta smajt għall-ewwel darba bħala kattoliku dwar it-twelid mill-ġdid. Ma kont naf xejn dwar qatt ma kont smajt dwar it-twelid mill-ġdid. U kont bniedem mmur qudies nisma' l-Vanġelu hekk ġifieri u qatt ma smajt bih. Hemmhekk naħseb jiena għandna indikazzjoni li f'ċertu aspetti hemm nies li jgħidu li hemm l-Iskrittura però ma jxandrux dak kollu li hemm fl-Iskrittura. L-Iskrittura pereżempju tgħallem li l-Kristjan kapaċi jasal bil-grazzja tAlla illi ikun assigurat, ikun ċert illi hu jinsab salvat li għandu l-maħfra u li Alla fil-żmien propizju se jilqgħu fil-ġenna miegħu. Dik li jgħidu assigurazzjoni. Tajjeb? Naħseb jiena kien saqsu l-ħbieb tagħna ma jafux ġifieri din. U jekk semgħuha jirroftawa, jarwarbuha. Dik hija dottrina falsa.
U kull ħaġa wkoll li tikkontradixxi l-Bibja. Ma l-Bibja tgħid mod, pereżempju, hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, jekk inti tikkontradixxi flok wieħed tgħid hemm ħafna, allura hemmhekk dik hija dottrina falsa. Dik hija dottrina falsa. Aħna l-pożizzjoni tagħna dwar Marija Ġesu nħobbuha u nammirawha u għandna ġieħ u insejħula mbirka il għaliex kienet privileġġjata magħżula minn ħafna nisa biex tkun il-Messija. Imma li nirrikorru għandha biex nitolbuha l-grazzi tagħha. Għamek nasib li jiena nkunu morra l-baħar. Għaliex il-Bibja tgħid medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Ħadd ma jiġi missier ħlief permezz tiegħi, jekk xi ħadd għandu l-għaġġ ħajġi għandi u jixrob. Għas-sodisfazzjon ta' ruħna mmorru għand Ġesu. U notaw ħafna drabi id-dottrina falsa kif taħdem. Tixbaħ il-verità, Marija li hija persuna qrib Ġesu, ommu fatti, però hija tant imbeda mill-verità, mhux vera. Mela, kull ma jikkontradixxi l-Iskrittura huwa fals u kull ma jinnullifika, kull ma jġiffixxa l-Iskrittura. U l-Iskrittura tgħid illi b'offerta waħda Ġesu għamel perfetti għal dejjem dawk li huma mqazzin. U għalanna l-maħfra. U tagħna dħul aċċess dirett fil-preżenza tagħha, mill-qwejn permezz tiegħu. Imnatfin minn dnubietna, ġustifikati darba għal dejjem. Meta inti dak is-sakrifiċċju qed tgħid li qed iġġeddu jew tirrepetih jew tipperpetwah, għajda kif trid. Dak is-sakrifiċċju illi huwa l-bażi tat-tama kollha tagħna qed iġġibu fix-xejn. Qed tgħid li ma jiswiex dment li inti ma tipperpetwax fil-quddiesa pereżempju. Mhux vera, huwa tagħlim tant popolari minħabba fekk aħna imbagħtu l-odju u anke l-mibeda u l-mibeda tan-nies u ma jifhmunix. Però naħseb li hija xi ħaġa mhux naħseb, perswas li hija xi ħaġa ċertissima. Illi Ġesu miet darba għal dejjem u s-sakrifiċċju tiegħu huwa effettiv. U tant effettiv illi diġà għandna l-maħfra. U aħna ngħidu li aħna maħfurin. Bħalma Ġesu bat lill-adultera mur u tidni b'xikta laqqas ma nikkundannak. Vera? Aħna ngawdu l-maħfra abbażi ta' dak is-sakrifiċċju uniku illi seħħ fuq il-Golgota. U allura kwalunkwe ħaġa li tajjeb jew tixħet fid-dell il-glorja ta' dak is-sakrifiċċju ma nistgħux aħna nissapportuha. Ma nistgħux nilagħbuha bħalli kieku kollox jgħaddi. Dik qed waħda mir-raġunijiet tar-Riforma Protestanta. Aħna ningrazzaw l-Alla illi ingawdu minn dak id-dawl illi l-Ispiritu Santu ġab fid-dinja permezz tar-Riforma fis-seklu 16, vera. U ninsabu grati u ningrazzaw l-Alla. Il-talim, il-dottrina falsa mela hija xi ħaġa illi b'xi mod jew ieħor twarrab l-Iskrittura fil-ġenb u tippromovi li nfisha. Issa, id-dottrina falsa qarba taħsbux li hija xi ħaġa reċenti ta' żmienna. Mill-qedem, minn żmien l-Apostli nfushom kellhom jikkombattu fi żmienhom meta kienu għadhom ħajjin dottrina falsa. Meta bdew jiġu stabbiliti l-knejjes mal-Imperu Ruman kollu f'diversi pajjiżi tajjeb, id-dottrina falsa bdiet dieħla u bdiet dieħla bil-ħedem. Tajjeb, bħalma anke fit-Testament il-Qadim bħalma kien hemm profeti mibgħutin minn Alla, Eżajja, Eżekjel, Ġeremija, kien hemm ukoll ruxmata profeti folots. Ruxmata illi għamew in-nies tawhom wedit firħa mhux minn Alla, żgwidawhom, żvijawhom il-barra mit-triq. Mindu x-xitan qarraq b'Eva il-dinja qiegħda f'kumbatt, f'konflitt il-verità kontra l-errur, l-errur kontra l-verità. Ma tistax iġġonġihom flimkien, ma jeħlux flimkien, nkunu bolo ħna jekk nilagħbuha illi bażikament temmen x'temmen, imbasta int onest. U tista' tkun onest kemm trid, tieħu l-mediċina ħażina x'tagħmellek, tweġġak jew anke wkoll toqtlok. Imma mediċina, imma ma taħdimx, għaliex għax mhijiex il-mediċina korretta.
Aħseb wara fl-sfera spirituali. Pawlu l-Apostlu minn kmieni kellu jikteb pereżempju littra l-Galatin kollha kemm hi biex jikkoreġi dottrina falsa li infiltrat fil-Knisja tal-Galazja. U ċoħe, l-idea illi ma' Kristu u s-sakrifiċċju tiegħu hemm bżonn illi nagħmlu ċerta opri biex insalvaw. Dak iż-żmien kienet iċ-ċirkonċiżjoni. Illum, il-ma'mudija, l-idea li jekk inti ma tkunx ma'ammed ma salvax, u x'vera. Dan l-affarijiet kollha illi Pawlu ma bażax, anzi b'ċerta emozzjoni u b'ċerta wkoll rabja kiteb littra l-Galatin u għalilhom Galatin boloħ. Min saħħarkom biex ma temnux il-verità? Intom l-qudiem għajnejkom Ġesu Kristi kun impenġi bħala msallab. Intom li stqarrejtu li t-tama tagħkom issa hija fil-mislub. F'dak li huwa xuxtat, f'dak li huwa bil-qiegħda fuq l-eminija ta' Alla li qed jinterċidi għalina, f'dak li beda xogħol tajjeb fina u li kapaċi wkoll itemmu. Bdejtu tajjeb bil-fidi sa tispiċċaw issa bl-isforz uman bil-mertu tagħkom. Min kmieni Pawlu kiteb ukoll il-Kolossin li kienet knisja li qed tiġi mreda b'ħafna ideat li biex tmur għand Alla għandek bżonn dawn l-iskaluni ta' anġli wieħed wara l-ieħor, Ġesu Kristu wieħed minnhom. U Pawlu qallhom le fi Kristu Ġesu hemm il-milja kollha tad-divinità fil-ġisem. U intom mimlin bih u li hu r-ras ta' kull prinċipatu seta'. U għar-ras tal-anġlu, u għar-ras tal-Knisja, għandna l-Kristu għandna kollox, għandna kull suffiċenza fih. Meta Pawlu kol kiteb il-Titu fil-littra qasira li rajna minna dal-għodu, l-inkwiet tiegħu, l-ansjetà tiegħu kienet il-proliferazzjoni dawn in-nies għallima folots li kienu qegħdin jippruvaw jaqilbu il-Knisja ta' Ġesu Kristu. Laħwa aħna maħniex qegħdin ngħixu ġo xi torri ta' avorju ħadd ma jista' jmissna. Qegħdin ngħixu f'dinja bil-mass media, bil-influenzi kollha ta' x'nisimgħu x'ma nisimgħu, Ġesu qal għodu attenti x'jidħol f'idnejkom. X'jidħol f'idnejna jekk naċċettaw bħala l-verità u ma jkunx il-verità se jiswilna ħażin. Iva minn dejjem kien hemm nies li jippreferu l-ispekulazzjoni tagħhom, jippreferu x'jimmaġinaw huma. Jekk huma għandhom din l-idea li tajjeb li konna illi titħassarna, illi tiħsibna, illi ddellilna taħt il-mantel tagħha. Sabiħa din l-idea, emozjonanti ħafna, u x'vera. Idea li għal darbora ħadnija mill-paganizmu minn qabel ma beda, minn qabel ma twilet fostna Ġesu Kristu. X'ħanamlu? Jiena ngħid illi jaqblinna illi akkost illi n-nies jajruna u jarmu isimna bħala ħażin minħabba f'ismi jgħidilna Ġesu, ifirħu tennew. Għandna nogħdu nafusna bħala nies imbierka illi Alla għalinna fejn hija l-verità fl-Iskrittura. U tagħna wkoll il-kuraġġ illi minn hemmhekk aħna nitimgħu lil ruħna u nsaħħu lil nfusna. Bħala segwaċi, bħala dixxipli ta' Ġesu Kristu ma nebda skuża llum il-ġurnata illi nibqgħu dajfa jew omja fejn tidħol it-teoloġija. Meta ngħidu teoloġija tagħlim dwar Alla, importanti li aħna nkunu teoloġikament b'saħħitna. Ġifieri x'nemmnu dwar Alla? X'nemmnu dwar Alla? X'inhi l-fehma tagħna dwar Alla? U Alla wieħed fi 3 persuni. Ħafna nies forsi ma jaqblux magħna hawnhekk. Il-Missier u Alla, l-Iben u Alla, l-Ispiritu Santu Alla. U Alla wieħed. U Alla ġust u Alla ta' qdusija u Alla ta' mħabba. Teoloġikament, kull ma jew min hu Alla u x'għamel Alla fejn ħansibuh dak il-ktieb li ħallilna hu stess. Il-komunikazzjoni tiegħu matul il-millenji tajjeb dak li kien verità fi żmien Mosè għadu verità llum? Iva. Daqs kemm somma 10 u 10 jagħmlu 20, avolja sa din ilu jafa Pitagora u Apollinaris tal-Greċja antika, għada tot sal-lum. Għaliex għax hija l-verità. Il-verità ma tinbidilx.
In-nies li jidrilhom li jistgħu jillapazzawha, jirranġawha, iġantuha, jagħmlu aktar preżentabbli, il-verità hija dik li hi. U allura l-Apostolu Pawlu jgħidilna illi m'għandniex aktar nibqgħu qisna tfal, imtajrin l-awlu li minn kull rieta dottrina. Imma għandna naslu f'dik il-maturità illi jekk xi ħadd jgħidilna insomma fuq l-infern ħanejdu l-infern jispiċċa mbagħad, l-erwieħ fl-infern mbagħad ma jibqgħux jeżistu. Kemm tkellimt ma' nies minn diversi setet f'Malta. U rridu iġibu għalli l-infern jispiċċa. Tajjeb? Le. Ma jekk jiena ninfluwenza ruħi u ngħid jekk minix imsejjes fuq l-Iskrittura fejn Ġesu jgħid li dawn imorru fil-ħajja ta' dejjem imma n-nies ħżiena fil-kastig ta' dejjem. U fl-Apokalissi m'għandhomx mistrieħ la lejl u lanqas nar imma t-turment tagħhom jitlaq għal dejjem ta' dejjem. Min huwa jien biex il-verità nagħmel aktar preżentabbli, aktar sabiħa. Il-Bibja fija l-veritajiet diffiċli tagħha. Diffiċli tagħha. Bħala Kristjani rridu naslu f'dak l-istadju li issa hawnhekk qed naqra affarijiet ġodda. X'ifissru dawn? X'ifissru dawn? Għax irrid ukoll nissoda fihom. L-Apostolu Pawlu jgħidilna il-Timotju pereżempju jgħidlu ħabbrek. Irsisti biex tippreżenta li kun nifsek bħala ħaddiem bil-għaqal li kapaċi jinterpreta tajjeb l-Iskrittura mqazza. Nafu fejn il-verità irridu nifhmuha għalli ma raġuni biex nkunu sodi aħna, nkunu stabbiliti fi aħna, nkunu kapaċi ngħixuha minn ġurnata għall-oħra u fl-istess ħin ukoll ngħinu l dawk li għadhom maqbudin fin-nassa tax-xitan. Jew li għadhom qegħdin iħaddnu l-gidba tax-xitan. Però hemm differenza mbagħad bejn dottrina falsa. Dottrina falsa hija xi ħaġa li qiegħda timmira lejn verità fundamentali tal-Iskrittura. U differenzi denominazzjonali. Tafu li fil-Kristjaneżmu hemm diversi denominazzjonijiet. Il-Battisti, Luterani, l-Anglikani, il-Presbiterjani, Metodisti, diversi. Għaliex kif inħolqu dawn minn ġew minħabba differenzi sekondari, differenzi li jekk jiena fenna fjena. Nitkellmu fuq il-Magħmudija, aħna nemnu u naf li għandi raġun jiena għandi raġun, il-Magħmudija għandha ssir billi il-kandidat jitgħaddas fl-ilma fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u jitgħaddas meta ikun sar Kristjan, meta ikun ikkonverta. Meta jkun hemm l-Evanġelju. Però naf li hemm Kristjani oħra li huma żbaljati hawnhekk li jagħmlu trabi jew jagħmlu bit-traxxix. Tajjeb, issa din il-kwistjoni ilha mijiet ta' snin. L-Iskrittura tinkoraġġina li xorta waħda għandna nilħu ħsieb wieħed fil-affarijiet. Però il-Knisja ta' Kristu fuq l-art mhijiex ma laħqitx il-milja tal-verità, mhijiex fil-verità. Ma nistgħux ngħidu però illi nifmu il-verità kollha. Ma nistgħux ngħiduha. Qegħdin nissaraw, qegħdin inħabirku biex nilħqu unità akbar fil-fidi. Mhux biss bejnietna, mhux biss mal-istess denominazzjoni tagħna, imma ma' denominazzjonijiet oħrajn. Għala le. Però dan huwa differenti. Kif issir il-Magħmudija mal-fatt illi hemm nies li jemnu illi jekk ma titgħammitx ma ssalvax. Hemmhekk qed tgħid mela illi hemm bżonn issir xi ħaġa opra umana biex tiżdied mas-sakrifiċċju ta' Kristu biex flimkien isalvawna. Inti taraw differenza? Hemm differenza kbira. Denominazzjonijiet hemm kwistjonijiet sekondari bejniethom iva. Fenna fjena nsemmilkom xi ħaġa fuq il-profezija. Meta nitkellmu dwar il-millenju, hemm jifhimha mod, hemm jifhimha mod ieħor.
Nafu li hemm kulħadd jgħid li hemm il-millenju, imma kif u x'inhu dal-millenju forsi ma nifhmux l-istess. U fatti ma nifhmux l-istess. Imma jekk inti tgħidli illi Ġesu diġà ġie għat-tieni darba kif jagħmlu l-Jehovah's Witnesses, għalihom Ġesu diġà ġie, tifhem fejn ġie għax il-Bibja tgħidli u qatt taraħ kull għajn u jixtru għalih it-tribujiet kollha tal-art u ngħidulek ġie fis-segret. Igidbu fiċ-ċar il-kelma talla. Dik hija xi ħaġa mbagħad serjissima. Ħanippruvaw biex tifhmu biex nassiguraw li żgur qegħdin niftehmu bejnietna. Ħansemmu 5 dottrini folots. Nistgħu nsemmu 200. Ma ħnilmetawlu nafusna għal 5 biex nurikom illi hemm id-differenza bejn xi ħaġa sekondarja li ma naqblux fuq dettalji. Tajjeb, dik hija xi ħaġa totalment differenti meta ma naqblux fuq xi ħaġa li hija ħajdu hekk tidher kull imkien fl-iskrittura wara ma tistax tiċħala. Pereżempju l-fatt li hemm ħajja wara l-mewt u hemm il-ġudizzju. Ma tistax ma sibx li tista' tkun Kristjan u tiċħad il-ħaġa, mhux vera, ma tagħmel sens. Mela Ġesu x'ġie jagħmel fid-dinja? Ġie imut fuq is-salib jekk m'hemmx ġudizzju? Jekk kollox jgħaddi, jekk pereżempju di xi ħaġa popolari li finalment fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ħajsalva. Kulħadd! Min isalva minn id-dinja, min isalva fid-dinja l-oħra li jagħti ċans ieħor, le m'hemmx ġudizzju. Ejjed tipponta s-sejf lejn il-qalb, il-qofol tal-fidi Kristjana. Tistax temmen hekk u tippretendi illi inti Kristjan. Partikolarment l-infern illum il-ġurnata. Dik il-verità ħansejħilha verità terribbli. Però hija verità vera. Illi Ġesu wissiena dwar l-infern ripetutament. Ma nistgħux nagħlqu għajnejna jew b'xi mod nilagħbu għal bħal kieku l-infern ma jeżistix. Hemm ġudizzju u dawk illi jmutu fin-nuqqas tandiema. U apparti mill-grazzja tal-Alla, dawn jintilfu eternament u jbatu eternament fir-ruħ u fil-ġisem. Kull min b'xi mod jew ieħor jiġħad il-verità qiegħed jiġħad it-tagħlim ċar ta' Ġesu Kristu. Fejn qal pereżempju dawn ikunu mormija fid-dlamijiet ta' barra fejn hemm il-bikri t-teżis ta' snien. Il-nies li jintefgħu fin-nar li ma jintefix. Dawn imorru fil-kastik ta' dejjem. Ġesu nnifsu qalu dan. U s-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib jagħmel sens biss jekk vera jeżisti dan il-post. Tal-post terribbli. Il-mewta tiegħu t-tpattija tiegħu għad-nubiet issir imprezzabbli għalina. Issir imprezzabbli meta nafu minn xiex ħelisna sidna tukku. Mhux biss mill-infern, imma wkoll li tagħna l-privileġġ li nitlu fil-preżenza tal-ħalliq tagħna. Bojot bħas-silġ, imnatfin minn kull ħtija, ġustifikati minn kull ħtija. Vera? Mela. Dottrina falsa oħra hija illi din l-idea illi jeżistu modi diversi kif tista' tersaq li Alla. Il-Kristjaneżmu wieħed minnhom, imma mbagħad hemm il-Maomettaniżmu, Hindu, prattikament ir-reliġjonijiet kollha tad-dinja bil-mod tagħhom, xi wħud aktar konvenjenti, xi wħud aktar diffiċli, bil-mod tagħhom huma l-espressjoni tax-xenqa tal-bniedem biex jasal għand Alla. Jekk u hekk però, x'isir mill-idea tal-missjoni ta' Ġesu qal morru fid-dinja kollha u x'għandu l-Evanġelju u min jemmen u jitgħamet ikun salvat minn ma jemmix ikun ikkundannat. Inta raw jekk jiena ngħid illi imbasta tkun onest, imbasta tkun sinċier u hemmen li trid. X'isir mill-missjonijiet? X'isir mill-evanġeliżmu tagħna? Ħassib farsa. Farsa. Il-dak ħallih kif inhu għax attwalment xorta waħda ħisalva. Le. Bl-iskuża tat-tolleranza, bl-iskuża ta' dil-filosofija li tinżel tajjeb għal palat tan-nies, hux vera.
Ma jistgħux naħmluha però. Ma jistgħux. Jekk ta' bil-ħaq inħobbuh il-Sid Ġesu Kristu. Illi huwa l-uniku medjatur, illi offra sakrifiċċju wieħed għad-dnubiet. Illi huwa Alla li sar bniedem għalina u għas-salvazzjoni tagħna, kif ngħidu fil-kredu. Jekk verament nemnuh dan, mela allura ir-reliġjonijiet l-oħra huma folots. Ma tistax tillapazza, ma tistax tagħmilha mod ieħor. Jekk Ġesu għal-verità, mela dak li ma jaqbilx ma' Ġesu huwa fals. U Ġesu jgħid b'tant kliem meta jgħid dawk kollha ġew qabbli huma ħallelin u briganti, imma n-naċtija ma semgħuhomx. Kienu għar-rajt tajjeb. Min jidħol minni jisalva u jidħol u joħroġ jsib il-mera. Jekk b'kull reliġjoni nistgħu nsalvaw, il-sini jinxef. U jkolli ngħid il-Ġesu giddieb allura. Ma Ġesu għal-verità. U nemmen li huwa l-verità. U nemmen li dak li qal huwa sagrosant. U allura ma nistgħux le naħmlu dan ir-relattivizmu li jagħmel li trid imbasta tkun sinċir. Meta dawn ir-reliġjonijiet kollha huma tant kontradittorji għall-Bibbja. Tant ma jaqblux mal-Bibbja daqskemm l-abjad ma jaqbilx mal-iswed. Le, Ġesu bin Alla sar bnieda appuntu biex jagħmel patti għad-dnub, għax hekk inti tajt ir-reliġjonijiet huma il-mod kif il-bniedem qiegħed ipatti, imma dak huwa insult Alla, inti taħseb li tista' tpatti għad-dnubitek. Int dudu tal-art se tagħmel sodisfazzjoni l-Alla li huwa infinit fil-qdusija tiegħu. Imma r-reliġjonijiet huma tant insolenti l-Alla, huma l-espressjoni tal-bniedem li dbiet minn Alla, però l-bniedem għax hu bniedem u għax hu maħluq fuq xbija tal-Alla, b'xi mod jew ieħor irid jadura. B'xi mod ieħor irid iqim, jispiċċa jqim Alla jew Allat li jsawwaru skont l-immaġinazzjoni tiegħu. Le, wieħed huwa t-triq, waħda hija l-mogħdija li twassal għand Alla. U din hija Sidna Ġesu Kristu. Araw kif tista' taċċetta il-reliġjonijiet folots meta taqra dal-pass li intom familjari ħafna miegħu. Ġwanni 3 vers 15. Li kull min jemmen bih bi Kristu ma jintilifx iżda jkollu ħajta dejjem għax għallek ħabb id-dinja li talliba waħdini tiegħu. Biex kull min jemmen bih ma jintilifx iżda jkollu ħajta dejjem, mistoqsija sempliċi. Ma ħajsalva? Skont id-dikjarazzjoni ma ħajsalva dak li jemmen fl-iben. Inkomplu, għax Alla ma baċ libnu fid-dinja biex jikkundanna d-dinja, iżda biex id-dinja tkun salvata bih, mela mingħajr Kristu m'hemm salvazzjoni. Dak li jemmen fih mhux ikkundannat, iżda min ma jemmenx hu diġà ikkundannat. Min ma jemmenx fl-iben u għalhekk l-evanġeliżmu huwa tant urġenti u tant importanti illi aħna ningaġġaw ruħna fih mingħajr serħan. Mingħajr interruzzjoni. Għaliex? Għax il-bniedem mingħajr Ġesu Kristu huwa diġà kundannat għax m'hemmx bl-isem tal-iben waħdini tal-Alla. It-tielet dottrina falsa li ħansemmi. Hawnhekk issa qegħdin nitlu naħseb fil-qalba ta' kollox. Dottrina falsa tinkixef faċilment meta dak li jkun issaqsih x'jemmen dwar Ġesu Kristu. X'jemmen Ġesu Kristu? Għaw nis li jemnu Ġesu kien bniedem, imma mhux Alla, bħal Mawmettani, bħal Jehovah's Witnesses. Għaw nis li jemnu li Ġesu u Alla huwa wkoll bniedem, hekk nemnu aħna, u hekk hu. Però l-umanità tiegħu mhix umanità bħal tagħna. Mhux qed ngħid li hu kien bla dnub, għandna dnub, kulħadd jafa dik. Imma meta jgħidu li l-ġisem ta' Ġesu huwa inferrex f'eluf u eluf ta' postijiet kull fejn hemm l-artal tal-Knisja Kattolika, x'qed isir mill-umanità ta' Kristu hemmhekk? X'qed isir? Aħna nemmnu u nistqarru fil-kredu li Ġesu tela lura fis-smewwiet minn fejn qatt jerġa' jiġi biex jagħmel il-ħaq. Ġesu bħala bniedem jinsab fil-ġenna. U Pietru jgħidilna li intom tħobbuh għalkemm ma rajtuhx, intom temnu fih għalkemm ma tarawhx bħalissa,
U taqilgħu lan tal-fidi tagħkom hija salvazzjoni ta' ruħkom. Però jekk l-ostja hija l-ġisem u d-dem ir-ruħ u d-divinità ta' Kristu li qiegħda fuq l-artal, mela x'qed temmen dwar il-ġisem ta' Ġesu li jinsab f'post? Le, Ġesu jinsab f'post wieħed. Bħala bniedem jinsab f'post wieħed. U minn hemmhekk qegħdin nistennew jerġa' jiġi. Vera jew le? Minn hemmhekk qegħdin nerġa' nistennew li jerġa' jiġi fl-aħħar ta' żmien. U allura rridu nżommu sħiħ. Ġesu huwa persuna waħda. Huwa divin kompletament, daqs u bħal missieru l-Ispiritu Santu. Huwa wkoll uman f'kull sens, minn barra dnub bħalna. Jekk meta l-bniedem xi ħadd jiġi jippreżentalek xi ħaġa differenti minn hekk, dak huwa profeta fals. Għoddu attent. Lil-pub lebsin lil-bis tan-naċ jattakkaw sikwit l-awtur tas-salvazzjoni tagħna. U Ġesu fals ma jsalvax. Hemm Ġesu wieħed li salva. Ġesu kif pritkaw l-apostli. Ġesu kif preżentat storikament f'dan il-ktieb Testament Ġdid. Hemm ħafna Ġesujiet oħrajn illi ma jsalvawx. Għax huma Ġesu fals. Ġesu wieħed isalva. U allura fl-interess tiegħek illi intu taqra il-Vanġelu ta' Mattew, Marku, iltaqa' ma' da Ġesu storiku, ma' da Ġesu illi rifes l-istess dinja tagħna, illi jgħix fostna, illi ta' ħajtu għal-midinbin. Ma' dak għandek x'taqsam. U kwalunkwe Ġesu ieħor warbu. Pawlu l-Korinti għallhom jekk jiġi xi ħadd ieħor u jxandrilkom Ġesu ieħor barra minn dak li xandrilkom ħana tilqah malaj. U dik hija d-dispożizzjoni tagħna li nilqgħu kulħadd. Nilqgħu ħafna noqogħdu nargumentaw niġġieldu, nilqgħu kulħadd. L-aħwa qegħdin ngħixu fi żmien tant modern, huwa żmien tant perikolus. Tant perikolus. Li għandna ħabta u ngħidu iva. Ejja. ħammur għax-xogħol għax għandi x'nagħmel. Ma din hija l-benessri ta' ruħna stess. Dottrina fals oħra. Komuni ħafna f'Malta. Illi l-opri morali tagħna, l-ubbidjenza tagħna taqlana b'xi mod xi ftit jowis is-salvazzjoni tagħna. Ġesu mit fuq is-salib iva u s-salvatur tagħna imma inti tittamel parti tiegħek. Dottrina falsa. Popolari immens, antikissima għaliex għax il-bniedem ju pjaċir meta tgħidlu tagħti il-parteċipazzjoni tiegħek, tagħti is-sem tiegħek. Aħna nemmnu solus Kristus, bi Kristu biss. Bi Kristu biss. Huwa infinit fil-abilità tiegħu, huwa infinit fil-kapaċità tiegħu, huwa salvatur illi ta' bilħaq isalvana, mhux fl-isem biss. U allura, bħalma jitla Apostlu Pawlu, bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi, u dan mhux minnkom infuskom. Din il-lotja talla. Hija lotja b'xejn minn Alla, gratis minn Alla, mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. L-opri nagħmluhom ċertament, u jalla nagħmlu wisq aktar mill qegħdin nagħmlu. U ninfetħu fl-imħabba l-proxmu tagħna, jalla 1000 darba aktar mill qegħdin nagħmlu. B'rikonoxximent tal-grazzja t'Alla. B'ringrazzjament il-Alla, illi minn qalb tal-ġebel tagħna qalb tal-laħam. Tagħna xen għalih, tagħna xewqa biex aħna nfittxuh u noġbuh f'kollox. Iva. Il-Bibja favur l-imħabba. U Alla jridna li nosservaw l-kmandamenti tiegħu. U nosservawhom b'żelu u b'impenn. Imma mhux biex insalvaw bl-ubbidjenza tagħna. Dik id-distinzjoni ħafna drabi tintilef u allura l-glorja tas-salib tisfa' fix-xejn. Pawlu qal jiena ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja msalba lija u jien għad-dinja. U allura meta tkellmu dwar salvazzjoni jiena se nilqaħħa b'xejn billi nirrikorri bil-fidi għand Ġesu. Hija daqshekk sempliċi. Tikkumplikaħiex. Hija salvazzjoni lesta, hija salvazzjoni perfetta, Alla qed jgħidlek bil-mertu ta' Ġesu Kristu waħdu.
Wallu jekk inti tgħid insalva bil-fidi fi Kristu u bil-magħmudija, dottrina falsa. Jekk inti qed tgħid insalva bil-fidu bis-sakramenti, dottrina falsa. Jekk tgħid insalva bil-fidu bil-kooperazzjoni tiegħi, dottrina falsa. L-Evanġelu huwa il-qawwa tal-Alla s-salvazzjoni ta' kollha li jemmnu. U ċertemm ġifieri tirċievi b'xejn. Tilqa' mingħand Alla il-barkiet spiritwali maqluwejn għalik mingħand Ġesu Kristu. L-aħħar dottrina falsa illi rrid inwissikom dwarha u li hija popolari sa dit darba fost l-Evanġeliċi, fost nies ta' tip bħalna. Meta b'xi mod jew ieħor iżersqu ilna illi l-grazzja hija liċenzja għad-dnub, ma jgħidux daqshekk b'mod krass u b'mod daqshekk qawwi. Imma meta jibdew jgħidu illi l-grazzja tal-li hija tant kbira, illi Alla ma jtix każ id-dnub u billi tagħmel id-dnub ma jimpurtax fl-aħħar mill-aħħar. Tajjeb, dik hija dottrina falsa. Ġesu ma ġiex biex jaħfrilna d-dnub, ma ġiex biss biex jaqlana mill-kundanna ta' dnub, imma ġie biex jaqlana wkoll mill-prattika ta' dnub. U Kristjan veru kif qegħdin nitalmu bl-amment, id-dnub ma jiddominax aktar fuq, għax m'intomx taħt il-liġi, iżda taħt il-grazzja. Kristjan veru jenaraf għax jimxi mexja nadifa fil-mħabba fil-qdusija. Dak li bl-Ingliż ngħidulu easy believism. Illi jintu kemm tifferma dil-karta, kemm tgħid talba ċkejkna biex tirċievi l-Ġesu u prattikament tista' tibqa' kif kont u tista' tibqa' tagħmel li trid. Għax inti ħad tirċievi l-Ġesu bħala Salvatur tiegħek jgħidulek. Issa mbagħad jekk inti trid għadha pitada forsi nfenna fina xi 10 snin oħra tirċievi bħala s-sit tiegħek li bdek mandak hu, dik ħaġa oħra. Dik hija dottrina falsa. Terribbli, terribbli. Meta Ġesu qal li jekk wieħed ma jiċċħaġġ lilu nnifsu jerfa' salibu kuljum, mhuwiex dixxiplu tiegħi. Mhuwiex dixxiplu tiegħi. Qed gidda bis-sewwa magħruf. Dik aħna nsejħulha wkoll bl-Ingliż antinomianism, kontra l-liġi. B'xi mod jibdew jgħidulek illi mhux importanti kemm tobdi l-liġi jew le. Ġesu qal illi jota waħda għan wieħed ma jaqax mill-liġi qabel kollox iseħħ. Jien ma ġejx biex nxejjen il-liġi u l-profeti, ma ġejx biex iwettawhom. U x'għamel Ġesu Kristu matul ministru tiegħu? Għallem il-liġi tal-Alla u għallimha fis-safa tagħha. U l-apostoli tiegħu x'għamlu? L-istess ħaġa għamlu. Daqskemm ollew Ġesu Kristu u ppreżentaw bħala tama għal bnedmin biex min għandu jiġivu l-maħfra, daqshekk ieħor ppreżentaw bħala s-sit. Is-sit sovran li għandu kull jett li jiddettalna ħajjitna. Jiddettalna l-mixi tagħna, jiddettalna l-mentalità tagħna, jiddettalna l-sienna, jiddetta kollox. Intom issa jħu li mallem u mulej u sewwa tagħmlu għax hekk jien. Ma kif jista' jkun ngħidu illi ma jimpurtax tagħmel id-dubja, jimporta ħafna għall-Kristjan. Jimporta ħafna. U kwalunkwe idea li b'xi mod jew ieħor tatik biex tifhem illi ma jimpurtax kif ngħix bħala Kristjan. Dik hija dottrina falsa għall-aħħar. Ġesu qal mhux kull min nisa jaħlim mulej jidħol fis-safna smawit, imma dawk li jagħmlu r-rieda ta' missieri. Dawk li jagħmlu r-rieda ta' missieri. Fil-verżjoni ta' Luqa hija sabiħa ħafna. Għalfejn issa jħu li mulej u ma tagħmlux dak li ngħid? Għalfejn? Jekk ma jogħġbokx il-madmad ħelu li Ġesu qed jgħidilna minn rajna biex impoġġu fuqna nfusna. Ħudu l-madmad mhux hu ħajimponi fuqna. Aħna ħadni fuq. Bekk ma jogħġbokx. Itlaq. Mur. Ġesu ma jgħodx għalik. Imma Ġesu huwa Salvatur sħiħ. Mhux Salvatur sakemm jaqbillek int, jew sakemm taħseb int. Ġesu Salvatur li verament jaħfirlek. Imma wkoll jitrenjak tgħix fil-qdusija. L-istess grazzja tal-Alla li deret l-bnedmin kollha tarriġna titrenjana biex nimxu fil-ġustizzja sobri bil-qies waqt li nistennew dik it-tama mbierka d-dera glorjuża tal-Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Jekk inti m'intix miexi
bħalma mexaw bliema ardità, bliema arroganza tista' tgħid illi jien għandi t-tama meta jiġi Ġesu ħajarafni bħala wieħed tiegħu u ħajilqani fis-salt eterna tiegħu. M'għandekx. Għaliex tkun qiegħed tkun ħaddan dottrina falsa, dik id-dottrina falsa teqirdek fl-aħħar. Teqirdek. Toqtlok. Ma tistax tgħix gidba u tiskappa. Dik il-gidba toqtlok. U allura raħwa. Ejjew nimpenjaw ruħna fl-istudju tal-iskrittura. Ejjew ma tgħaddix lanqas ġurnata waħda illi ma taqbax dal-tip imbierek. U fejn ħallejt il-bieraħ tkompli l-lum u tibqa' taqrah bis-serjetà. Jekk qed taqra l-Vanġelu ta' Ġwanni, ħallejtu kapitlu 8, ma nissa llum imiss kapitlu 4, forsi 5 wkoll. U taqrah bis-sens, u taqrah bit-talb, timmedita, aħseb fuq dak li qed taqra. Ħalli tara fejn ħajtek mhix taqbel ma dak li qed taqra tinbidel. Itlob l-Alla jagħtik l-indiema, itlob l-Alla jsaħħek fl-ispiritu tiegħek. Bekk u bekk biss kun nistgħu ngħidu li aħna bħal Berejani nħobbu għal-verità. Tant illi nistudjawa kuljum, infittxu, nsaqsu dwara, ħafna minnkom f'kuntatt miegħi regolarment u dejjem tibatulu u tkellmuni, oħrajn xejn. M'għandux ikun hekk. Ejjew il-koll flimkien. Nagħmlu l-kuraġġ il xulxin u nfittxu l-verità minn fom Ġesu Kristu sabiex iva imbagħad nkunu assigurati dik il-verità li aħna ħaddanna u li qegħdin nimxu fija. Tajjeb, dik il-verità twassalna biex fl-aħħar ma nkunux diżappuntati, imma nkunu nies imħejjija biex nilqgħu għat-tieni darba li Ġesu Kristu. Li ġej mhux biex neħidnu għax id-dnub tagħna huwa diġà mneħħi, imma s-salvazzjoni ta' dawk li jkunu qed jistennewh bil-ħerqa. Amen. Saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind.